Iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla hija tifkira solenni tal-aħħar ikla tal-mulej. Illum qegħdin nagħtu bidu għaċ-ċelebrazzjoni sħiħa tal-misteru tal-Għid ta' Ġesu. Dak li ser nibdew niċċelebraw illejla jitwassal fil-milja tiegħu nhar is-Sibt biċ-ċelebrazzjoni tal-Velja tal-Għid. Għalhekk inħeġġukom biex aħna li nġbarna għal din iċ-ċelebrazzjoni nibqgħu niltaqgħu kuljum biex niċċelebraw b'mod sħiħ il-misteru tal-Għid. Permezz ta' dan il-ministeru, Alla jrid juri lill-bniedem li issa spiċċa l-patt li hu għamel ma' Mosè u mal-poplu Ludi dakinhar ġewwa l-Eġittu u beda patt ġdid mibni fuq l-imħabba t'Alla lejn il-bnedmin. Patt li m'għadux iktar issiġillat bid-demm tal-ħaruf imċappas mal-koxox tal-bibien tal-Lut, iżda bid-demm tal-ħaruf t'Alla li hu Kristu il-Mulej. F'den l-artal qegħdin taraw ukoll iż-żjud ikkonsagrati dalgħodu hawn fil-katedral u li ser jintużaw fil-parroċċja tagħna għas-sagramenti tal-Magħmudija, tal-Griżma tal-Isqof u tal-Griżma tal-Morda. Din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla hija maqsuma f'erba' taqsimiet: il-liturġija tal-kelma, il-ħasil tar-riġlejn, il-liturġija tal-Ewkaristija u fl-aħħar it-translazzjoni ta' Ġesu sagramentat għall-imkien tal-adorazzjoni fejn aħna nkunu nistgħu nirriflettu fuq dawn l-aħħar mumenti ta' ħajtu. Għalhekk nistednukom sabiex inqumu bil-wieqfa u nilqgħu fostna lis-saċerdoti.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu li mħabba tal-la missierna u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Inġbarna fl-imkien bħalli kieku f'dak iċ-ċenaklu meta għaw l-lejl qabel ma bata Ġesu rid jiċċelebra dik l-ikla ta' ħbiberija u ta' rigal kbir tal-ħajja tiegħu lill-ħbieb tiegħu. Ejjew verament inħossuna li aħna ġejna mistiedna sabiex il-mulej jafdalna l-eżes teżor tal-misteru tiegħu, l-Ewkaristija mqazza. Qegħdin fil-bidu ta' dan it-tridu mqaddis tal-għid, l-Ewkaristija tiftaħ u tagħlaq għaliex hija l-aqwa mod sabiex aħna nitwaħħdu flimkien ma' Kristu u ngħaddu miegħu mill-mewt tixbaħ lil dik tiegħu għal ħajja l-ġdida tal-qawmien. Ejjew nitolbu għal kull wieħed kull waħda minna sabiex l-Ewkaristija tbiet minn ħajjitna kull tiġrib. Għalhekk dan il-lejl din l-Ewkaristija titkompla bl-adorazzjoni wara. Nitolbu lil mulej biex f'dan kollu nibqgħu f'komunjoni sħiħa miegħu u bejnietna. Ħuti fil-bida din il-quddies ejjew narfu l-ħtijiet ta' ħajjitna. Nitolbu lil mulej jkollu ħniena minna u jaħfrilna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin u billi ħallejt dmirijieti tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħen għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
Nitolbu u Allahna l-lum inġbarna biex niċċelebraw l-ikla qaddisa meta jibnek il-waħdini qabel ma jingħata l-mewt ħalla li l-Knisja tiegħu is-sagrifiċċju l-ġdid li jibqa' dejjem u l-ikla ta' mħabbtu għamel li minn misteru kbir nieħdu l-imħabba u l-ħajja fil-milja kollha tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u li miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispirtu is-Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-qofol ta' ċelebrazzjoni tal-Għid bil-qtil u l-ikla tal-ħaruf kienet it-tifkira tal-ħelsien mill-jasar tal-Eġittu. Kristu huwa l-ħaruf tal-Għid tagħna li ser jingħata għalina biex ngħixu bih. Nisimgħu l-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. Il-Mulej kellem lil Mosè u lil Aaron fl-art tal-Eġittu u qalilhom: dan ix-xahar ikun għalikom l-ewwel fost ix-xhur, ikun ilkom l-ewwel xahar tas-sena. Kellem lil ġemgħa kollha ta' Iżrael u jgħidilhom: fl-10 ta' dan ix-xahar kull wieħed minnkom jieħu ħaruf kull familja, wieħed kull dar. Jekk il-familja tkun żgħira wisq biex tikluh kollu, wieħed jieħu l-ħaruf flimkien mal-ġar tiegħu, l-eqreb lejn daru, skont in-numru tan-nies, skont kemm kull wieħed jiflaħ jiekol. Hekk tqisuh il-ħaruf. Il-ħaruf ikun bla difett, raġel ta' dik is-sena. Tistgħu tieħdu minn naċ jew mill-mos. Intom iżommuh sal-14 ta' dax-xahar, meta l-ġemgħa kollha ta' dar Iżrael toqtlu bejn inżul ix-xemx u d-dlam. Imbagħad jieħdu mid-demm tiegħu u jroxxuh fuq il-ġnub u l-blata tal-bibien tad-djar fejn ikunu se jikluh. F'dik il-lejla għandhom jieklu l-laħam mixwi, b'ħobż bla ħmira u b'ħaxix mor. U tiklu hekk. Għaddejkom imħażma bil-qorq f'riġlejkom u l-ħatar f'idejkom u tikluh bl-għaġla. Din il-mogħdija tal-Mulej. Għax dak il-lejl jiena ngħaddi mill-art tal-Eġittu u nidrob lil kull min hu l-ewwel fost l-imweldin fl-art tal-Eġittu, bnedmin u bejjem, u nagħmel ħaq mill-allat kollha tal-Eġittu. Jien Jaħweh. Id-demm ikun bħala sinjal tagħkom fuq id-djar fejn tkunu. U jien x'in nara d-demm nibqa' għaddej u ebda marda ma tiġi teqritkom meta jien nidrob l-art tal-Eġittu. Dak il-jum ikun għalikom jum ta' tifkira u intom tħarsuh bħala l-festa tal-Mulej. Iżommu din l-osservanza bħala liġi għaż-żminijiet kollha li ġejjin. Il-kelma tal-Mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Ejjew nitolbu s-Salm 115 li Ġesu nnifsu talab fl-aħħar taċ-ċena. Inwieġbu flimkien billi nkantaw il-kalċ imbierek huwa xirka mad-demm ta' Kristu. Il-kalċ imbierek huwa xirka mad-demm ta' Kristu. Flimkien
flimkien. Il-kalċi mbirek huwa xirka matem ta' Kristu. Xinrot lil-mulej għal-ġid kollu li għamel miej, nolli l-kalċi ta' salvazzjoni u isem il-mulej jinsejja. Il-kalċi mbirek huwa xirka matem ta' Kristu. Aziza fajnejn il-mulej, il-mew tal-bib tiegħu, jien għaddej tiegħek bin il-qaddejja tiegħek, jien tħallejt li l-irbi tiegħi. Il-kalċi mbirek huwa xirka matem ta' Kristu. Lilek nofri sagrifiċċju ta' rat il-ħajr u isem il-mulej jinsejjaħ, intem lil-mulej il-wedid tiegħi u tim il-poplu tiegħi kollu. Il-kalċi mbirek huwa xirka matem ta' Kristu. Il-kalċi mbirek huwa xirka matem ta' Kristu. San Pawl jikteb lill-insara ta' Korintu biex jispjegalhom xi tfisser l-Ewkaristija. Jgħidilhom li aħna niċċelebraw il-quddiesa nkunu qed inġeddu dak li Ġesu għamel sakemm jerġa' jiġi fil-glorja fl-aħħar ta' żmien. Insegwu it-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostolu lill-Korintin. Ħuti, jien irċivejt mingħand il-mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom. Jiġifieri li l-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut ħal ħobs u wara li ratt il-ħajr qasmu u qal: dan hu ġismi li jingħata għalikom, għamlu dan tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kiel qal: dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi, għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela, kull meta tieklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru l-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. San Ġwan jorbot flimkien l-Ewkaristija mal-ħasil tar-riġlejn, għax l-Ewkaristija hija s-sagrament tal-imħabba mejxa bil-fatti. Nitħejjew għat-ħabbira tal-Vanġelu billi nqumu bil-wieqfa. Il-mulej ma'kom, Miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej.
qabel il-festa tal-Eid billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għalant il-missier u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Kienu qegħdin għall-ikel. Ix-xitan kien diġà webbel il-Ġuda ta' Xmun l-Iskarjota u daħħallu f'rasu li jitradih. Ġesu kien jaf li l-missier taħ kollox fidejh u li hu kien ġie minn għand Alla u kien sejjer għand Alla. Qam minn fuq il-mejda, neħħa il-mantar minn fuqu, ħa fardal u rabtu ma' qaddu. Imbagħad ferra l-ilma fil-lembija u beda jaħsel saqajn id-dixxiepli u jixxuttawhomlhom bil-fardal illi kellu ma' qaddu. Mela wasal fuq Xmun Pietru u dan qallu: Int mulej taħsilli saqajja? Ġesu wieġbu: Inti għalissa ma tafx qiegħed nagħmel jien, tifhmu aktar il-qudiem. Qallu Pietru: Ma jkun qatt li inti taħsilli saqajja. Wieġbu Ġesu: Jekk ma naħsillekx saqajk ma jkollokx x'taqsam miegħi. Qallu Xmun Pietru: Mulej, mhux saqajja biss, imma idejja u rasi wkoll. Qallu Ġesu: Min hu maħsul m'għandux għalfejn jinħasel kollu, ħlief saqajh, għaliex hu kollu kemm hu nadif, u intom indaf, imma mhux il-koll. Għaliex hu kien jaf min kien sejjer jitradih, għalhekk qal m'intomx il-koll indaf. Wara li ħassilhom saqajhom, libes il-mantar u reġa' qatt fuq il-mejda u qalilhom: Tafu x'għamiltilkom? Intom issejħuli li Mgħallem u l-mulej u tgħidu sewwa għaliex hekk jien. Mela, jekk jien il-mulej u li Mgħallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxejn. Għaliex jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom hekk tagħmlu intom ukoll. Il-kelma tal-mulej. Jittifħil lilek Kristu. Is-siltiet tal-kelma tal-Alla li għadna kemm smajna idawlu t-tifsira tal-Ewkaristija fil-bidu ta' dan it-tridu għaddejs tal-Eid. L-Ewkaristija tibqa' l-iktar ħaġa għażiża li aħna għandna fil-ħajja tagħna bħala dixxiepli tal-Mulej Ġesu. Ġiet imħollija f'idejna sabiex tibqa' tifkira dejjiema tal-preżenza tiegħu ħajja magħna tul l-istorja kollha. Bil-konsegwenza li ġala darba dil-leżes ħaġa ġiet afdata f'idejna jista' jiġrielna li aħna nitilfu il-valur tagħha, niskwalifikawha, inbaxxuha fit-tifsira tagħha. Għaldaqstant fil-bidu ta' dan it-tridu għaddis tal-Eid, meta l-Knisja iddaħħalna fiċ-ċenaklu u tistedinna sabiex nerġgħu mill-ġdid inġarbu t-tifkira ħajja ta' twaqqif tal-Ewkaristija f'dak il-lejl qabel il-passjoni tal-Mulej Ġesu bil-għajnuna tal-kelma ta' Alla ejjew flimkien nerġgħu narfu l-kobor l-għoża ta' dan it-teżor imħolli f'idejna bħala Knisja. L-ewwel qari semmalna l-bidu tal-festa tal-Eid. Ġewwa l-art tal-Eġittu il-poplu ludi fil-jasar il-ħaruf illi jiġi maqtul bid-dem tiegħu kellu jipproteġi kull dar, kull familja ludija mill-anġlu tal-qerda li kellu jgħaddi dak il-lejl. U bl-ikel bil-laħam imsajjar tal-ħaruf il-lud kellhom jissaħħu għal-vjaġġ, għal-mixja tal-ħelsien li kellha tibda l-għada filgħodu. U allura l-Ewkaristija hija b'xi mod antiċipata f'dan il-qari
hija mħabbra minn qabel għaliex l-Ewkaristija tpoġġina f'kuntatt mal-laħam, mal-ġisem u mad-dem tal-Mulej Ġesu. Id-dem tiegħu huwa sinjal ta' protezzjoni fuqna waqt illi il-ġisem tiegħu huwa dak li jsaħħaħna għax qudiemna aħna ninsabu f'mixja u għal din il-mixja irrid ikollna s-saħħa biex naffrontaw it-triq u irrid ikollna dan id-dem biex jipproteġina minn dak kollu li jista' joħroġna l-barra mit-triq jew għar minn hekk li jreġġana lura għal dak li konna qabel, il-siera fl-art tal-jasar. U allura l-Ewkaristija hija verament dak l-ikel illi saħħaħna u dak id-dem illi lilna jipproteġina. U s-salm li tlabna flimkien weġibna u kantajna flimkien il-kalċ imbierek huwa xirka mad-dem ta' Kristu. Dak il-jum ta' ħamis ix-xirka li sem tiegħu jitlaq minn din il-kelma. Il-kalċ imbierek huwa komunjoni mad-dem ta' Kristu. Aħna ma nistgħu qatt niġħdu illi ġala darba aħna nieklu u nixorbu il-ġisem u d-dem tal-Mulej Ġesu, aħna maħniex f'komunjoni sagramentali miegħu. Li ma komunjoni sagramentali titlob illi tkun ikkonfermata bil-komunjoni ta' ħajja. Illi bejn il-ħajja ta' Kristu u l-ħajja tagħna ma jkunx hemm kontrarjetà imma jkun hemm għaqda sħiħa. U dak kien l-iskop għalfejn San Pawl fit-tiena qari jikteb lil Korintin. Interessanti li din litra l-ewwel waħda lil Korintin, il-kapitlu 11, insibu l-ewwel rakkont ta' twaqqif tal-Ewkaristija. L-ewwel darba l-eqdem rakkont li jatina il-ġesti u l-kliem ta' Ġesu ġewwa ċ-ċenaklu ma jagħtihomniex xi ħadd minn dawk li kienu preżenti, imma jiktibhom Pawlu fl-ewwel ittra tiegħu lil Korintin meta huwa jikteb lil din il-komunità u jgħidilhom isma' jien sejjer ngħidilkom u ngħaddilkom u nfakkarkom dak li ġie mogħti lili. Għax San Pawl ma kienx ġewwa ċ-ċenaklu dakinhar illi twaqfet l-Ewkaristija, imma meta wara illi akkwista d-dawl ta' Kristu u iltaqa' miegħu fit-triq ta' Damasku mingħand Ananija u mingħand il-Knisja ta' Ġerusalemm huwa ġie kkonfermat f'din il-fidi. Għax il-Knisja knisja daqskemm tibqa' toss l-Ewkaristija. U San Pawl jinsisti u jgħid lin-nies ta' Korintu illi jekk hemm il-darba huma ma jkunux f'komunjoni mal-Ewkaristija, f'komunjoni mal-ġisem u d-dem ta' Kristu, ikunu qegħdin jitradixxu l-Ewkaristija, ikunu qegħdin jiskwalifikaw l-Ewkaristija, ikunu qegħdin jirrendu sinjal li huwa biss ritwali l-Ewkaristija li għandha tkun it-tifsira l-aktar profonda tal-ħajja ta' Kristu u tal-ħajja ta' dawk kollha li huma ta' Kristu. U dan iwassalna s-silta tal-Vanġelu fejn San Ġwan idaħħalna ġewwa ċ-ċenaklu imma b'differenza mill-Evanġelisti l-oħra mhux biex jirrakkuntalna l-Ewkaristija mwaqfa minn Kristu, imma biex jirrakkuntalna it-tifsira vera u propja u sħiħa tal-Ewkaristija. Għalilna San Ġwan li waqt li kien fuq il-mejda fi klima ta' komunjoni ma' dawk li mhux bil-fors kienu fi klima ta' komunjoni miegħu fejn kien hemm wieħed li kien sejjer jitradih, li ieħor li kien sejjer jiġħdu. Imma min-naħa ta' Ġesu f'din ir-rieda, f'din ix-xewqa ta' komunjoni sħiħa ma' kulħadd, ħadd minnhom ma kien esklus. Ġesu jagħmel dan il-ġest illi normalment kien jagħmlu l-qaddej. U li kien fras il-mejda, u li kien li mgħallem jgħaddi minn qudiemhom u jaħslilhom riġlejhom. U interessanti illi għandna żewġ mistoqsijiet illi wasluna biex nifhmu t-tifsira sħiħa ta' dan il-ġest li jagħmel Ġesu. L-ewwel mistoqsija hija dik ta' Xmon Pietru li bħassoltu huwa ribellus fil-konfront ta' dak li kien qiegħed jipproponi Ġesu u jgħidu int mulej
taħsilli saqajja bħal dak li qallu għal darboħra se jirpoġġi lilu nnifsu akbar mill-li mallem tiegħu. U allura Pietru kien qed jeskludi li qatt xi darba jilmaħ lill mallem tiegħu jitbaxxa qudiemu u jaħsillu riġlejh. Forsi anki aħna l-istennija tagħna mill-Ewkaristija hija stennija ta' xi ħaġa oħra li hemm minn dak li hija tassew l-Ewkaristija. Ħafna drabi aħna l-Ewkaristija tagħna irrendenija sempliċement drawwa għax imdorri niġi ta' kuljum għaliex inħoss l-obbligu tal-quddies tal-ħadd, imma insejna it-tifsira vera propja tagħha. U Ġesu lil Pietru li jagħmel din il-mistoqsija, int mulej taħsilli saqajja, Ġesu iwieġbu jgħidlu jekk ma naħsillik saqajk, int ma jkollokx x'taqsam miegħi. Li jiena niċċelebra l-Ewkaristija jfisser li jiena naqsam ma' Ġesu. Li jiena jiġi l-jum tal-ħadd u nagħmel kollox u nseb ħina l-kollox barra ħin adattat għall-Ewkaristija fil-jum tal-ħadd ifisser li jien qed niċħad li jkolli sem minn dak is-sem li ġie afdat lil Kristu, li jkolli x'naqsam ma' Kristu. Qiegħed ikolli x'naqsam ma' kulħadd u ma' kollox barra ma' Kristu. Bil-konsegwenza illi ġala darba jien mhux sejjer ikolli x'naqsam ma' Kristu, ifisser li l-ħajja tiegħi ftit ftejt qiegħda tinbidel f'ħajja mejta, f'ħajja inqas xier għalija ta' bniedem li jien. Iktar ma jien ikolli x'naqsam ma' Kristu, aktar il-ħajja tiegħi issir ħajja tixbaħ lil dik ta' Kristu, il-veru bniedem. Dak li fih, dak li huwa tas-sew tagħna joqrob u jitwaħħad u jsir dak li tas-sew ta' Alla l-veru. U allura din il-mistoqsija ta' Pietru hemm bżonn li nifqu nirriflettu fuqha. Int mulej taħsilli saqajja, qegħdin inħalluh lil Ġesu jerġa' jiżvelalna it-tifsira tad-don tal-ħajja tiegħu fl-Ewkaristija. Jew aħna tant niċċelebrawha bid-drawwa, tant niċċelebrawha bl-għaġla, tant niċċelebrawha u nilmħu fija xi ħaġa li hija ta' pis illi maħniex qegħdin naslu biex narfu il-valur ekbir tagħha għal ħajja tagħna. U imbagħad għandna il-mistoqsija l-oħra ta' Kristu. Tafu x'għamiltilkom? Aħna qegħdin nifhmu tassew li f'kull Ewkaristija Ġesu għal darb'oħra qiegħed jirrevelalna lilu nnifsu u qiegħed jirrevelalna l-wiċċ ta' Alla li huwa missier. Ġesu ftit mumenti wara kellu jagħmel għażla wara li ħareġ miċ-ċenaklu. L-għażla ta' bejn il-mewt jew il-ħajja. Seta' jażel il-ħajja bla Alla jew seta' jażel il-ħajja b'Alla missieru. Jekk jażel il-ħajja bla Alla, kienet sejra tinbidel f'mewt dejjiema. Imma Ġesu għażel ħajja li kellha tiġi issagrifikata skont ir-rieda tal-missier għal benefiċċju ta' kull wieħed kull waħda minnha. Eżis l-Ewkaristija tkun mhux Ewkaristija kompluta jekk aħna ma noħorġux minn hawn imqanqlin u konvinti li aħna maħniex tagħna nfusna. U meta aħna nagħmlu lilna nfusna tagħna nfusna ifisser li tradejna l-Ewkaristija. Kristu fiċ-ċenaklu iċċelebra dik l-Ewkaristija fid-dawl ta' dak li kien sejjer iġarrab ftit wara. Meta wera quddiem kulħadd bil-mewt tiegħu fuq is-salib li huwa ma qiex li huwa tiegħu innifsu. U għax ma qiex li huwa tiegħu innifsu, imma qies il-ħajja tiegħu li hija don għall-oħrajn, il-ħajja tiegħu kienet tassew għajn ta' ħajja, għajn ta' ħajja. Jekk aħna nitwaħdu ma' Kristu fl-Ewkaristija eżies, il-ħajja tagħna ssir għajn ta' ħajja lina u għall-oħrajn. Kemm għandna li nirriflettu ftehim aħna fil-komunitajiet tagħna li niċċelebraw l-Ewkaristija u forsi maħniex lesti li noqogħdu spalla ma' xulxejn. Maħniex lesti li nġerħu lil xulxejn. Maħniex lesti li nkunu sħab tal-ħajja ma' xulxejn. Anzi, ħafna drabi aħna kompetituri, nikkompetu. Kif sejra tgħaddi tiegħi u kif jiena nibqa' nsostni tiegħi
u ma rridx naf b'dawk illi għal xi raġuni oħra jaħsbuha differenti minni. Huwa mod illi aħna nuru biċ-ċar illi għadna ma fimniex dak li jagħmel Ġesu u li jagħmel Ġesu f'kull Ewkaristija. U allura l-mistoqsija ta' Ġesu għandha tinterpellana, tafu x'għamiltilkom, u huwa jwieġeb jgħidilna intom li ssejħuli li Mgħallem u l-mulej. U tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien il-mulej u li Mgħallem siltilkom saqajkom, hekk għandkom taħslu saqajn xulxejn. Eżis familji, ħafna drabi taħt is-saqaf tad-dar bil-ħajja maġla li qegħdin fija tidħol ħafna ejja. Jidħol ħafna stress u ħafna drabi aħna ninfixlu u ma tibqax ċara qudiemna id-direzzjoni illi għandna nżommu fil-ħajja. Eżis imma l-altar tal-Ewkaristija jerġa' jiċċaralna dan kollu. U għalhekk il-Knisja bħala u għalliema tagħna tħeġġiġna biex kull ġimgħa fis-7 jum aħna niċċelebraw l-Ewkaristija tal-Mulej Ġesu. Nerġgħu għal darb'oħra Ġesu jirbaħ iċ-ċpar ta' għajnejna lejja ta' qalbna u jiċċaralna t-triq biex aħna nkunu fil-vera ħajja. Jiċċaralna l-vera mħabba, dak li huwa xieraq għalina l-bnedmin. Għax jista' jkun hemm ħafna ħwejjeġ illi jidhru jlelxu f'għajnejna u niġru warajhom imma li ma jixirqux għalina l-bnedmin. Ejja waqt li qegħdin nibdew dan it-tridu qaddis tal-Għid, inħallu lil Ġesu joffrilna l-Ewkaristija tiegħu biex tifforma tagħti karattru lil kull wieħed kull waħda minna. Hemm bżonn li aħna nistaqsu, imma l-Ewkaristija li jien qed niċċelebra, jiena bħala saċerdot, kull wieħed kull waħda minna, jien l-Ewkaristija li qed niċċelebra għax li żies l-Ewkaristija ma jiċċelebra jiex is-saċerdot waħdu, kollha kemm aħna flimkien. Qiegħda tiffurmani, qiegħda tagħtini l-personalità ta' Kristu, qiegħda tagħtini l-karattru tiegħu sabiex jiena kontinwament inġarrab mewt tixbaħ lil dik tiegħu, mewt ta' passjoni kollha kemm fl-imħabba sabiex jiena u dawk ta' madwari niġġeddu fil-vera mħabba. Hekk l-Ewkaristija tkun tassew it-tifkira ħajja tal-Mulej Ġesu, tal-Għid tal-Mulej Ġesu. Din l-Ewkaristija tal-lejla hija fid-dawl ta' dak illi sejjer jagħmel il-Mulej għada, it-tiġdid tat-tifkira tal-mewt glorjuża tiegħu biex imbagħad l-Ewkaristija tal-lejl qaddis tal-Għid tkun verament l-Ewkaristija li tiċċelebra l-ħajja l-ġdida ta' min verament sar ħaġa waħda, komunjoni sħiħa ma' Ġesu Ewkaristija, għaddejna minnu miflimkien miegħu mill-mewt tad-difna għal ħajja ġdida tal-qawmin. Jalla kull Ewkaristija ixxettel ġewwa fina xi ħaġa ġdida. Jalla kull Ewkaristija ma noħorġux minna ngħidu kif xbajt, kif iddejjat, xħatt, imma f'kull Ewkaristija b'qalb miftuħa nisma' l-qari tal-kelma talla, inħalli dak il-qari tal-kelma talla jkebbes il-qalb tiegħi sabiex imbagħad nilqa' ġewwa fija il-ġisem glorjuż tal-Mulej Ġesu. Ħalli dak li jien nistqarru bħala li Mgħallem u l-Mulej tiegħi verament inżommu ta' eżempju għall-għażliet kollha żgħar u kbar tal-ħajja tiegħi biex inkun tassew wilt il-missier li huwa fis-sema. Hija drawwa qadima li llum iċċelebrant jaħsel riġlejn 12 persuna magħżula minn fost il-komunità b'tifkira ta' dak li jagħmel Ġesu mad-dixxipli tiegħu fl-aħħar ċena. Iċ-ċelebrant ser ineħħi l-pjaneta u jilbes il-fardal u jaħsel ir-riġel l-emini ta' kull persuna u wara jixxuttaħħomlhom.
Ejjew issa nqumu bil-wieqfa u nitolbu lil mulej jirresqulu t-talbiet kollha tagħna. Ħalli t-tifkira ħajja tiegħu tibqa' l-għożra tal-qalb tagħna u nibqgħu nissiġillaw dak li aħna niċċelebraw madwar l-altar bil-ħajja tagħna ta' kuljum li nagħmluha don ta' mħabba l xulxin. Nitolbuk mulej, issawwab fost il-poplu nisrani spirtu ta' għaqda u imħabba. Għatina li fl-għaqda ta' bejnietna id-dinja temmen li jinti tassew Alla nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel mulej li jinkunu nixbħu lil Kristu sidna fl-ispirtu ta' qadi, li ma niddejqu xejn naħslu sa' għajnħutna fil-bżonn u li jinkunu minn tal-ewwel li nilbsu il-fardal tal-qadi nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej, għarfin dejjem iżjed ċar tal-misteru tal-Ewkaristija, il-misteru tal-għid tiegħek, biex aħna uniklu din il-manna qaddisa, nitbidlu f'dak li nkunu qegħdin niklu, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Żomm idejk mulej fuq il-ministri tiegħek kollha, b'mod speċjali is-saċerdoti tagħna f'dan il-jum hekk għażiż. Għamel li jsibu fik il-wens u l-faraġ tagħhom waqt li nitolbuk għal aktar vokazzjonijiet nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għat-tfal tal-parroċċa tagħna li qegħdin jitħejjew għall-ewwel tqarbina biex kollhom ħeġġa jilqgħuk f'qalbhom u jibqgħu jożżuk bħala l-akbar ħabib tagħhom tul ħajjithom kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ma dawn it-talbiet inħoss li jiena fid-dmejr li nagħmel talba speċjali għas-saċerdoti tal-parroċċa tagħna illi qegħdin jagħlqu xi anniversarju tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħhom, partikolarment il-Monsignor Giuseppe Farrugia de Mek li qed jagħlaq 70 sena ta' saċerdozju. Niftakru fih u nkunu grati għall-ministeru tiegħu, anki jekk kemm il-darba llum huwa miġbur fid-dar tiegħu u ma jistax jaqdina minħabba l-mart u l-età tiegħu. Kif ukoll il-Monsignor Joe Bezzina li wkoll qed jiċċelebra 50 sena ta' saċerdozju. Ngħidu grazzi lil mulej għas-saċerdoti li jaqduna f'dan il-katedral. Nitolbu għal dawk illi jeħtieġu l-aktar it-talb tagħna fil-bidu ta' dan it-tridu qaddis tal-għid. Niftakru fil-benefatturi u l-volontiera kollha ta' din il-Knisja Katedrali. Ngħidu talba speċjali anke għall-Ministri Straordinarji tal-Ewkaristija li waslu tqarbin b'tant imħabba lejn il-morda fid-djar tal-parroċċa tagħna. U Alla missierna, għenna nifmu niċċelebraw l-imħabba li jibnek Ġesu ħallilna meta offra ħajtu għalina u tana ġismu u demmu bħala sagrifiċċju veru tal-għid. U li miegħek jgħix jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Issa ser jibdew il-momenti l-aktar solenni ta' ċelebrazzjoni tal-lejla, meta ser jitresqu l-offerti tal-ħobs u l-imbit li ser isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ħalli nofru lil nfusna biex Ġesu jgħodna bi ħbieb tiegħu li flimkien magħna jixtieq jaqsam din l-Ewkaristija. Infakrukom li l-ġabra tal-lum tmur bris il-manteniment tal-kleru fid-djoċesi ta' Għawdex.
Itolbu ħuti sabiex din l-offerta tiegħi u tagħkom tkun toġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Sakrifiċċju għattif il-glor ta' ismu, ħtiġijiet tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju jiseħlem il-tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewa bxira tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr permezz ta' Kristu Ġesu Siedna. U l-qassis tas-sew ta' dejjem waqqaf għamla ta' sagrifiċċju li jibqa' kienu l-ewwel li joffrilek lilu nnifsu bħala vittma għas-salvazzjoni tagħna. U ried li b'tifkira tiegħu nibqgħu nagħmlu din l-offerta. Meta nieklu l-ġisem tiegħu is-sagrifikat għalina, aħna nimtlew bis-saħħa u meta nixorbu demmu mxerret għalina, nindafu minn ħtijietna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema, intendu l-innu tal-glorja tiegħek u bla eda inkantawlek. Missier ħanim iċ-ċokontani tolbuk bibnek Ġesu Kristu Siedna, ilqgħu birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u Kattolika, għatija sliem, ħarisa, aqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-isfijiet kollha li jħadnu jistqarru l-fidi vera u Kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dak kollha li hawn madwarna, intaf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna wkoll nofrulek u ma joffru għalina dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruhom u jaqelu s-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw u ma jresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Mseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt niċċelebraw il-jum qaddis li fih Siedna Ġesu Kristu ngħata għalina nġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Omma Alla u Siedna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp, tal-appostu il-martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrea, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmunu, Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċipirjan,
Lawrenz Grisogonu Ġwanni, Pawlu, Kozma u Damjan u l-qaddisin kollha li għal-merti u it-talb tagħhom għenna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Aħna nofru ilek fġieħ il-jum li fih Siedna Ġesu Kristu, tali d-dixxipri tiegħu is-seta li jiċċelebraw il-misteri tal-ġisem u d-dem tiegħu. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażunin tiegħek bi Kristu Siedna. Bierek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamil li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa, qaddisha, ilqaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Siedna Ġesu Kristu. U għaw l-lejl qabel ma bata għas-salvazzjoni tagħna u ta' kulħadd, jiġifieri f'dan il-jum ħa il-ħobs fl-idejn qaddisa u imbierka tiegħu, refa' għajnejh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr, bierek, qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi Aziz fl-idejn qaddisa u imbierka tiegħu, reġarat il-ħajr, bierek, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalek mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Siedna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluq glorjuż tiegħu fis-sema, nofru lis-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem, il-qaħħom bħal moġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li joffrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Fiċ-ġokon tagħna nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-altar tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek, nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna għalihom mulej u għati lilhom u lil daw kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawl u s-sliem. Lilna wkoll mid-dinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħniela tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek.
Giovanni, Stefano, Mattia, Barnaba, Ignazio, Alessandro, Marcellino o Pietro, Felicia Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qadisin tiegħek kollha. Daħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħnina u l-maghfra tiegħek. Bih mulej dejjem taħla u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, tbierku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jenata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Kull Ewkaristija li aħna niċċelebraw u nieħdu sehem fija, tkompli dejjem aktar tagħmilna ulied dan il-missier. Ejjew nitolbu lil missier tagħna tas-sema kif għallimna Ġesu, sabiex inġarbu fina l-istess sentimenti li kellu Ġesu tul il-passjoni kollha tiegħu u li kienu dawn is-sentimenti li wasluh sabiex jidħol fil-vera ħajja. Flimkien nitolbu inkantaw. Għali inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llu, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex f'tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apposti tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi. La tħarix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li jintrid fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċ tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Dan u l-ħaruf ta' Alla. Dan u Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għal dil-ikla tal-ħaruf. Jistoqrix toltat is-saf tiegħek. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Illum it-qarbin se isir kemm bil-ħobs kif ukoll bl-inbit ikkonsagrat. Għalhekk it-qarbin isir fuq l-ilsien u mhux fl-idej. Nitolbukom biex toqorbu lejn l-eqreb saċerdot waqt li nżommu l-ġabra u d-devozzjoni xierqa lejn dan il-moment.
nitolbu. Atina u Alla li tista' kollox biex kif fid-dinja nissaħħu bl-ikla ta' ibnek, hekk ukoll ikun jistħoqilna nissieħbu miegħu fl-ikla ta' dejjer bi Kristu Sidna. Fil-waqt li qed isiru l-aħħar tħejjijiet biex Ġesu Ewkaristija jittieħed f'proċessjoni solenni l-artal ta' ripożizzjoni, ejjew irroddu ħajr lil Alla ta' kull ma għamel magħna fi Kristu Ibnu. Waqt il-proċessjoni tal-Ewkaristija ser inkantaw flimkien l-innu fġieħ l-Ewkaristija miktub minn San Tomas d'Aquino. Wara li l-Ewkaristija titwassal fl-artal ta' ripożizzjoni, l-artal jiġi mnażża minn kollox u jibqa' hekk sal-ħin tal-velja ta' Sibti Lejt. Ġentilment nitolbukom biex fit-tmiem taċ-ċelebrazzjoni inħallu l-Knisja fi skiet u l-ġabra. Bla ma ntellef il-klima ta' ġabra nfakkar illi il-katedral jibqa' miftuħ sal-11 tal-lejla, għada filgħodu jiftaħ fis-6:30, it-talb ikun fi skiet quddiem l-Ewkaristija. Filgħodu mbagħad fis-7:30 ikun hawn it-talb tas-salmi u fid-9 il-viesti lill-altar tar-ripożizzjoni. Wara nofsinhar fit-3 l-azzjoni liturġika tal-adorazzjoni tas-salib, minn bagħad fis-6 tibda jerġa' l-proċessjoni. Inħeġġiġkom sabiex inżommu l-jum ta' għada, jum ta' sawm u ta' astinenza.